Mexxej Ewropeja jiltaqgħu fi Brussell f'summit speċjali mat-Turkija li għandu lan li jfitter soluzzjonijiet dwar kif l-Ewropa għandha tiffaċċja l-ikbar kriżi tar-refuġjati mit-tieni gwerra dinjija. L-Unjoni Ewropea tpoġġi pressjoni kbira fuq it-Turkija, il-post minn fejn jgħaddu ħafna refuġjati biex terfa' iktar peace għall-għajnuna li qed tieħu, għajnuna li tlaħħaq il-biljuni ta' euro. Dan is-summit isegwi ieħor li diġà seħħ f'Novembru li għadda. Fi Brussell it-taħdidiet kienu estiżi għal waqt l-ikla ta' filgħaxija u jirriżulta li hemm nuqqas taqbil dwar x'passi għandhom jittieħdu. Dan anke b'rabta mar-rotta li tolqot il-pajjiżi Baltiċi u li minnha jgħaddu ħafna migranti. Għalbidu kienet jingħad li se jkun hemm dikjerazzjoni u deċiżjoni li din ir-rotta tingħala, iżda jirriżulta li l-Gvern Ġermaniż ma jaqbilx ma' dan u konklużjonijiet dwar hekk mhijiex waħda ovvja. Ħafna migranti jipprovaw jitħlu fil-qalba u naħata fuq tal-Ewropa wara li jitilqu mill-Greċja biex evitaw dan tmien pajjiżi diġà reġgħu daħlu kontroll mal-fruntiera. Eluf ti' migranti jinsabu maqbuda bejn pajjiż u ieħor, partikolarment l-attenzjoni fuq madwar 13,000 li bħalissa jinsabu maqbuda bejn il-Greċja u l-Maċedonja. Qabel bdew it-taħdidiet, il-Prim Ministru tat-Turkija Ahmed Davutoglu qal li t-Turkija hija indispensabbli għall-Ewropa bħalma l-Ewropa hija indispensabbli għat-Turkija. Fil-waqt li l-Unjoni Ewropea trid tkun iktar mit-Turkija anke t-Torok qed jgħidu li jridu jkunu iktar mill-Unjoni Ewropea. Bil-President Turk Recep Erdogan iddikjara għaddew 4 xhur il-Prim Ministru tiegħi qiegħed Brussell nittama li jiġu bil-flus.